li tidħol jew tkun f'relazzjoni iġib magħha opportunitajiet ġodda biex tibni l-ġid li ma tkunx tista' tkattru waħdek. Meta tgħix flimkien mal-partner tiegħek taħt saqaf wieħed jew tiżżewweġ, ifisser li intom tistgħu taqsmu l-ispejjeż u l-pjanijiet finanzjarji tagħkom. Huwa importanti li tagħmlu l-pjanijiet finanzjarji tagħkom bħala koppja u tiżguraw li tissodisfaw il-ħtiġijiet kemm tiegħek u kemm tal-partner. Jista' jkun però li inti u l-partner tiegħek tistgħu ma jkollkomx l-istess attitudnijiet finanzjarji. Inti tista' tħossek komdu li jkollok dejn konsiderevoli fuq id-dar għax l-interessi huma baxxi. Madankollu, il-partner tiegħek jista' jkun li trabba jew trabbiet familja fejn huwa inkonċepibbli wieħed jidħol għal kwalinkwa dejn. Għall-partner tiegħek id-dejn ifisser insikurezza minħabba l-biża' li jekk affarijiet imorru ħażin u jew ma jkunux jistgħu jħallsu d-dejn u b'hekk isibu rwieħhom taħt pressjoni biex iżommu d-dar. Jista' jkun ukoll li l-partner tiegħek ikollu dħul ogħla minn tiegħek u jkun irid iħallas kollox bil-konsekwenza li ġelek tħossok obbligat. Tkun xi tkun is-sitwazzjoni, il-koppja tiddiskutu u tiddeċidu flimkien dwar l-infiq u tfaddil tagħhom, jgħin biex jiġu evitati argumenti u tensjonijiet. Aktar importanti, dan jista' jagħti spinta l-ġid tal-koppja tul il-ħajja tagħhom flimkien billi jaqblu dwar approċċ komuni fir-rigward tal-għażliet finanzjarji. Jekk tibda tgħix taħt saqaf wieħed mal-partner tiegħek jew diġà qed tgħixu flimkien, huwa probabbli li tibdew taqsmu l-kontijiet u spejjeż komuni. Ikun hemm bżonn li tassu għal qabil fuq sistema biex dawn jitħallsu. Xi ħadd minnkom se jieħu r-responsabbiltà li jħallasom kollha jew se taqsmu bejnietkom. Bħala koppja jista' jkun hemm modi differenti ħafna kif tagħmlu dan. Tistgħu taqsmu dak kollha li għandkom jew iżommu kollox separat u taqsmu l-ispejjeż daqs li kieku żewġ persuni qed jgħixu f'appartament bejniethom. L-importanti huwa li jkun hemm ftehim ċar bejnietkom u għaldaqstant tevitaw tensjonijiet u stress bla bżonn dwar kwistjonijiet finanzjarji. Aktar ma jgħaddi żmien, tistgħu tispiċċaw f'sitwazzjoni fejn taraw li qed tibdew taqdu aktar il-finanzi tagħkom flimkien. Bħal pereżempju li tiftu kont konġunt biex tkopru l-kontijiet u spejjeż oħrajn, jew kont ta' tfadil għal affarijiet oħrajn bħal tajjel. Meta tiltaqa' ma' partner, normalment inti tkun qed tfittex relazzjoni fit-tul. Il-firda hija l-aħħar ħaġa li tgħaddilek minn moħħok. Iżda dawn l-affarijiet jiġru. Kif se tipproteġi dak li għandek u kif se timmaneġġja dak li għandek tagħti? Dak li jiġri wara tnejn jinfildu mill-lat finanzjarju jiddependi mill-istat tal-kontijiet, tfaddil, proprjetà u djun. Hija idea tajba li jinżamm rekord ta' djun u l-ispejjeż matul ir-relazzjoni tagħkom biex b'hekk ma jkunx hemm sorpriżi jekk l-affarijiet ikollhom jispiċċaw. Dan jinkludi li wieħed ikun jaf dwar xiri bin-nifs, djun fuq karozzi, kards tal-kreditu u djun oħrajn li inti jew il-partner stajtu tħalltu għaliha bħala individwi jew bħala koppja. Żomm f'moħħok li tista' tiġi mfittex għal ħlasijiet jekk ismek jirriżulta fuq kwalunkwe ftehim jew fejn inti kont qbilt li tagħmilha ta' garanti. Jekk l-ex-partner ma jħallas id-djun li qegħdin f'isimkom it-tnejn jew li intom tajtu garanzija fuqhom, dan jista' jaffettwa r-relazzjoni tagħkom mal-bank jew l-istituzzjoni. Ġemma tippreżenta dawn il-pariri li int tista' tikkonsidra. Jekk ir-relazzjoni tibda tisserja u int għandek assi sostanzjali tkun tixtieq tipproteġi, tkellem ma' avukat. Tista' tikkonsidra li tfassal kuntratt ta' qabel iż-żwieġ, kuntratt li tidħol fis-seħħ qabel iż-żwieġ jew l-unjoni ċivili li jinkludi l-proviżjonijiet għal qsim tal-proprjetajiet f'każ ta' separazzjoni, divorzju jew xogħliment taż-żwieġ. Jekk ir-relazzjoni tisfaxxa, kun żgur li l-paga tiegħek tmur fil-kont tiegħek u mhux fil-kont kunġunt u bidel il-password u n-numru tal-PIN li jista' jkun jafu mill-partner tiegħek. Jista' jkun li jkollok tifriża jew tagħlaq kull kont, self jew dejn li kontu għamiltu flimkien, inkluż dawk fejn il-partner tiegħek kellu biss drittijiet tal-utent awtorizzat. Żomm nota ta' dak kollu li għandek x'jaqsam mal-finanzi f'każ li jinqala diżwid aktar il qudiem.
Sib qbil wara d-distribuzzjoni tal-assi inkluż l-isem fuq it-titolu ta' assi reġistrati bħal karozza u dar, assi ta' wirt u assi li kienu tiegħek qabel li ltqajt mal-partner tiegħek.